Iċ-Champions tal-Malta Premier League Hamrun Spartans kitbu paġna ġdida fl-istorja tal-futbol Malti wara li sar l-ewwel tim minn pajjiżna li kwalifika għat-tieni round tal-kwalifikazzjoni tal-UEFA Champions League, l-akbar kompetizzjoni Ewropea tal-futbol. Dan wara li tlieta filgħaxija t-tim Hamrunis qeleb lit-tim ta' FK Žalgiris tal-Litwanja wara loti tal-penalties. Hamrun bdew din il-logħba fi żvantaġġ hekk kif il-Litwani kienu rebħu l-ewwel leg tal-ġimgħa l-oħra f'pajjiżhom bl-iskor ta' 2-0. Minkejja dan l-Spartans ħarġu determinati biex effettivament l-istess riżultat favorihom hawn Malta. Fit-19 minuta Hamrun kellhom ferħa bla temma meta l-plejer nazzjonali Malti Joseph Mbong kellu gowl imħassar bil-VAR wara nqabad f'pożizzjoni ta' offside. Eventwalment Hamrun fetħu l-iskor fil-partita fil-35 minuta permezz ta' Serin Jatune. L-Spartans komplew jiddominaw u rdoppjaw l-iskor meta l-istess Joseph Mbong din id-darba kellu biex jiċċelebra tas-sew. Għalkemm il-Maltin komplew jissikkaw anke fit-tieni taqsima, it-tim mill-Litwanja jirringrazzja lil gowler tiegħu li salvaħ b'saves mill-aqwa. Il-logħba marret ħin barrani iżda anke hawnhekk l-iskor baqa' l-istess. Žalgiris spiċċaw ukoll baxar players meta tkeċċilhom Vasilja Radanovic. Il-partita spiċċat mura l-penalties bil-Hamrun jirbħu mal-14-1 mill-11 metru skurjat minn Kadenovic. Issa fit-tieni round ta' kwalifikazzjoni tal-UEFA Champions League Hamrun Spartans jiffaċċjaw lill-ġganti Ukreni tad-Dinamo Kyiv. Sa dan it-tant il-ħamis imisshom ikunu fl-azzjoni t-timijiet ta' Birkirkara u Florjana fl-ewwel fażi ta' kwalifikazzjoni tal-UEFA Conference League, waqt li l-ġimgħa d-dieħla jitlu fl-azzjoni wkoll il-Hiberians fl-istess kompetizzjoni Ewropea. Nawguraw li t-timijiet Maltin iżjed riżultati tajbin f'dawn il-kompetizzjonijiet prestiġjużi.